Fil-Parlament kien ikkonfermat kif fuq perjodu ta' ftit snin pajjiżna ħallas 380,000 euro għal pariri dwar it-trasport pubbliku fosthom biex ikunu deċiżi ir-rotot tal-linja l-ġodda. Halcrow Group Limited, il-konsulent imqabda mill-Gvern għar-rotot il-ġodda, tħallsu 130,000 euro fl-2008. Sentejn wara huma jingħataw 140,000 euro oħra biex jagħmlu l-istess xogħol. Jiġifieri 270,000 euro biex qalulna li rotot li ddaħlu fit-3 ta' Lulju huma l-aħjar rotot tal-pajjiżna. Il-Gvern nefaq ukoll 110,000 euro oħra f'pariri legali. Flus li kollha marru għand id-ditta legali Equitas Legal tal-kandidat nazzjonalista Georg Sapjano. Jiġifieri b'kollox il-Gvern nefaq is-somma ta' 380,000 euro fuq pariri biex iħaddem is-sistema ta' trasport pubbliku li għandna llum. Intant 11 jum wara li beda s-servizz tal-Arriva l-ilmenti baqgħu ma naqsux. Dan ikkonfermatu l-Arriva stess li min-naħa tagħha skużat ruħha mal-klijenti kollha filwaqt li reġgħet weħlet fix-xufiera. Minn Chempel News iżda qal li x-xufiera m'għandhomx jaqsmu mas-servizz ħażin. Qalulna li fraħal ġdid dalodu stennew aktar minn siegħa biex għaddiet tal-linja għall-belt. Dan mhux għax ma kienx hemm xufiera imma xi-rotot mhumiex jaqduhom sew. Oħrajn qalu li sa minn mindu beda s-servizz huma qatt ma rnexxilhom jirkbu tal-linja minn Mater Dei għal Pembroke biex imorru x-xogħol, tant li kellhom jimxuha kuljum kemm lejn u lura mix-xogħol.